Id-doroq tal-parti l-antika tal-Mosta jgħidu li hemm id-dar il-ħamra. U eżatt fejna hemm post fejn dawl ma jfetx. Dan il-post jissejjaħ Sqaq l-Infern huwa l-ewwel ktieb fit-triloġija hekk imsemmija Il-Fiddien, miktuba minn Simon Bartolo u Loranne Vella u li ġie ippubblikat fis-sena 2007 minn Merlin Publishers. Dan ir-romanz insegwu l-istorja ta' Jason Baldacchino u ħbiberija li jifforma ma' tifel ġdid fl-iskola tiegħu Tommy Rapa u l-familja misterjuża tiegħu u jsib ruħu f'ċirkostanzi naqa' fantastiċi. Dinja fej l-annimali jitkellmu, fej l-ħrejjef jitħaltu mal-istorja, fejn il-fidda jisparixxi mid-djar ta' Malta, biex tiskopri d-dinja ta' maġija. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Lovin Malta u l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fiha tinlaqgħu il-pubbliku ma' kotba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.